Il-proposti li l-Partit Nazzjonalista ppreżenta fid-dokument dwar l-ambjent kienu mfaħra fl-editorjal ta' The Malta Independent on Sunday. L-editorjal jgħid li l-proposti huma żvilupp interessanti fi żmien fejn sfortunatament l-ambjent ta' pajjiżna hu injorat li sfortunatament wassal għal degradazzjoni ambjentali. Ewlieni fost il-massakri ambjentali li jagħmel referenza għalihom l-editorjal ta' The Malta Independent on Sunday id-deċiżjoni ta' Gvern Laburista li għaddi żona ta' Żonqor lill-investituri Ġordaniżi biex minflok natura tiġi żviluppata. Dan il-post jista' jiġi salvat bi proposta tal-Partit Nazzjonalista biex l-investituri jingħataw post alternattiv. L-istess editorjal jirrikonoxxi li l-Partit Nazzjonalista qed jagħti widen u vuċi lill-ambjentalisti u għaqdiet mhux governattivi li jaħdmu favur l-ambjent u li ilhom għal tul ta' żmien kemm ilu l-Partit Laburista fil-Gvern jitkellmu kontra l-qerda ta' żona ambjentali wara l-oħra f'pajjiżna. Id-dokument jiffoka fuq 16 punt prinċipali li bejniethom joffru 171 proposta li jagħtu stampa ċara tal-idea ambjentali tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-istess partit la darba l-poplu jafdaħ bit-tmexxija tal-pajjiż.